Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Doris Diakonu. Ħuti llum il-Knisja bdejn il-Qudiesa aħna hawnhekk f'dan is-santwarju nagħlqu issa is-sena liturġika biex il-bambini li jgħid il-Qudiesa tal-lejla nibdew iż-żmien għażiż tal-Avvent. U xemm isbaħ milli impoġġu din it-talba ta' ringrazzjament tagħna f'idejn Marija biex tkun hi li twassala quddiem Alla. Marija hija l-ġbija ħajja tal-Knisja, hija r-ritratt ta' kif jiena u int jeħtieġ li ngħixu. U għalhekk jew inħalluha tagħmel minna nies ta' talb, nies li jfaħru u jirringrazzjaw lil Alla għal dak kollu li jagħmel magħhom. B'dawn il-ħsibijiet f'moħħna fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejjew ħuti nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dunubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, inti tajtna l-Verġni Mqazza Marija bħala eżempju ta' imħabba bla qies u ta' umiltà mill-aqwa. Għamel li l-Knisja tiegħek hija u tħares bħala l-preċett tal-imħabba tingħata għal qadi tal-glorja tiegħek u tal-bnedmin. Ħatkun fost il-ġnus kollha tal-art, sagrament u sinjal tal-imħabba tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Daniel. Jien Daniel ħassejtni mnikket fija nnifsi fl-ispirtu u d-deriet ta' moħħi ħawduni. Ersaqt lejn wieħed minn dawk li kienu hemm wieqfa u staqsejtu fuq dan kollu biex inkun żgur. U hu kellimni u għarrafni xi tfisser din il-ħaġa. Dawn l-erba' bejjem kbar huma erba' slaten li qed jiġu fuq l-art. Imma s-saltna jirċevuha l-qaddisin ta' Alla l-Għoli u s-saltna tibqa' tagħhom għal dejjem u għal dejjem ta' dejjem. Imbagħad rid niżgura ruħi mir-raba' bima li ma kinitx bħall-oħrajn. Dik il-bima tal-biża' li kellha snien tal-ħadid u d-dwiefer tal-bronż u li kienet tiekol u tfarraq u taffeċ il-fdal taħt saqajja. Ridt inkun naf fuq l-10 tikrun li kellha fuq rasa u fuq il-qarn ieħor li nibet u quddiem nqalgħu minn eruqhom 3 mill-oħrajn. U kellu l-għajnejn u l-fomm jgħid ħafna kliem arroganti u der akbar mill-oħrajn. Jiena u nħares ġara li dak il-qarn għamel gwerra il-qaddisin u elibhom sa ma ġie x-xeħ fil-omor u għamel il-ħaq il-qaddisin ta' Alla l-Għoli għax iż-żmien kien wasal u l-qaddisin irċivew is-saltna. Huwa qal ir-raba' bima tfisser ir-raba' saltna li jkun hawn fuq l-art u li ma tkunx bħas-saltniet l-oħra. Hija tiekol l-art kollha, tisħaqa u taffiġa. L-10 tikrun ifissru li minn din is-saltna ikumu 10 slaten u mbagħad warajhom ikum ieħor li ma jkunx bħalhom u jwaqqa 3 slaten. Huwa jgħid kliem kontra Alla l-Għoli biex jifni l-qaddisin tal-Għoli u jkun irid ibiddel iż-żminijiet u l-liġi. U dawn jingħatawlu fidejh għal żmien, żminijiet u nofs żmien. Imbagħad il-qorti toqgħod bil-keda u s-seta tiegħu jeħdu ilu
biex ineħħuh u jekk irduh u jtemmuh. Is-saltna u s-seta u l-kobor tas-saltniet ta' taħt is-smewiet kollha jingħataw il-poplu tal-qaddisin ta' Alla fil-għoli. Saltnatu saltna l-dejjem u kull seta ta' gdeħ u tisma' minnu. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien faħruh u olloh fuq kollox għal dejjem. Faħruh u olloh fuq kollox għal dejjem. Bierku u liet il-bnedmin il-mulej. Bierek Izrael il-mulej flimkien. Faħruh u olloh fuq kollox għal dejjem. Bierku qassisin tal-mulej il-mulej. Bierku qaddejja tal-mulej il-mulej. Faħruh u olloh fuq kollox għal dejjem. Bierku spirti u rwieħ tal-ġusti il-mulej. Bierku qaddisin u intom ta' qalbkom umli il-mulej. Faħruh u olloh fuq kollox għal dejjem. Jekk iġobkom inkumu bil-wieqfa. Alleluja, alleluja, alleluja. Isru u tolbu l-ħin kollu biex tkunu tifilħu tikfu quddiem bin il-bniedem. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: oqgħodu attenti u qisu li l-ikel u x-xorb żejjed u s-sokor ma jimplewkomx qalbkom u tħallux lil ħafna tħassib għal ħtiġijiet tal-ħajja jeħdilkom raskom li ma ssibuħx f'dak il-jum fuqkom Alla rrieda. Għax hu jum li jagħti jaqa' bħal nażba fuq kull min jammar fuq wiċċ l-art kollha. Isru mela u jitolbu il-ħin kollu biex tkunu tifilħu tgħaddu minn kull m'għandu jiġri u tieqfu quddiem bin il-bniedem. Il-kelma tal-mulej. Kemm hija żjes kelma sabiħa u li tagħmlilna l-qalb. Din il-kelma ta' Ġesu li għadna kemm smajna. Hija l-kelma li bija nagħlqu din is-sena liturġika u hija wkoll l-istess kelma li nerġgħu niftħu is-sena liturġika. Isru u jitolbu biex tieqfu quddiem bin il-bniedem. Rajna fl-ewwel qari din id-dera li kellu Daniel fi ftit kliem mid-dera li rajna u li kien hemm anke l-ispjegazzjoni tagħha. Anke jekk jidher li l-ħażen qiegħed jerbaħ ibeżżana jaqtalna qalbna imma s-saltna tingħata lil dawk li huma ta' Alla, lil qaddisin ta' Alla. U għalhekk il-mulej Ġesu hawnhekk qiegħed itemm dan il-Vanġelu tiegħu b'dawn il-kelmiet: isru u jitolbu. Xi tfisser tisrar u titlob? Tisar ma torqodx, tibqa' mqajjem għax qed tistenna lil xi ħadd importanti f'ħajtek. Ġesu jippreżenta ruħu anke issa fi żmien l-Avvent li sejrin nibdew mill-lejla, jippreżenta ruħu bħala il-għarus, il-maħbub. Isar, onisrani, kun lest biex tilqa lil dak li jħobbok. Kemm hi kelma sabiħa. Ejjew nemnuha, il-mulej ġej biex jurina mħabbtu. U għalhekk it-talb xi fisser? It-talb huwa dialogu. It-talb huwa il-kliem ta' żewġ namrati li jgħaddu lil xulxejn. Ħafna drabi aħna nqisu it-talb biss bħala xi ħaġa
fejn jien nitlob lil mulej tini talb ta' interċessjoni. Imma it-talb huwa xejn għajr żewġ tiqlub li jafdaw f'xulxejn. Jew għalhekk nitolbu lil Omna Marija, il-mara tat-talb, il-mara ġbija tal-Knisja, kif sejrin nisemgħu anke fil-prefazju dal-għodu ta' din il-Qudiesa. Marija hija l-Verġni li titlob kontinwament. Ġifieri hija il-mara li kontinwament qiegħda magħquda ma' Alla, tħoss fuqha l-imħabba ta' Alla. Ejjew nitolbuha hekk biex tenna ħalli aħna wkoll insiru dejjem nixbħuha u nkunu nies li nħossu fuqna il-barka ta' Alla. Jew inresqu it-talbit tagħna lil Alla l-Missier sabiex iżomm fina x-xewqa ħajja li ngħixu tas-sew ta' uliedu. Nitolbuk mulej għall-Knisja sabiex tgħix fil-proċess kontinwu ta' konverżjoni, tisar u titlob waqt li tistenna il-miġġa glorjuża ta' ibnek. Nitolbu għall-bnedmin kollha biex huma wkoll kif tant kien iħobb jgħidilna San Giovanni Pawlu II jiftħu qalbhom beraħ għal Kristu. Nitolbu għal min ġie maħkum mill-vizzji tax-xorb, tad-droga, sabiex isib l-għajnuna ħalli mill-ġdid jerġa' jaqbad it-triq tal-fejqan u tal-ħelsien. Nitolbu Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażejs tal-Madonna ta' Pinu inti tkompli tbierek bil-paċi tiegħek il-familji kollha tagħna, partikolarment fejn hemm il-mart. Għati l-morda tagħna l-għajnuna tiegħek u l-qawwa u l-faraġġ u l-kuraġġ lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu fiskiet inresqu it-talb personali tagħna. Il-Missier għaddejs dawn it-talbiet li qegħdin inresqulek u għatina l-paċi tiegħek biex nikbru aħna fl-imħabba tagħna lejk u lejn ħutna. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Biddel mulej f'sagrament ta' salvazzjoni dawn l-offerti li ġibnilek b'qalb ferħana f'din it-tifkira tal-Verġni Glorjuża Marija li fil-Knisja tiegħek tiddi bħala eżempju ta' qima spiritwali, ta' dik il-qima li bija aħna nofru lilna nfusna bħala sagrifiċċju qaddis li joġbok bi Kristus Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna.
Sewwa u xieraq mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex fil-kobor bla qies tat-tieba tiegħek inti tajt il-Knisja Verġni, il-Verġni Marija, bħala eżempju ta' qima vera. Hija l-Verġni li tisma', tħaddan bil-ferħ il-kelma tiegħek, tożza f'qalba u taħseb fuqha bejna u bejn ruħha. Hija l-Verġni li titlob, tfaħħar il-kobor tal-ħniena tiegħek b'kantiku ta' tifħir, ħerqana titlob għajnuna għal żewġ arajjes u b'qalb waħda titlob flimkien mal-apostli kollha. Hija l-Verġni li tobdi, tnissel iben bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u ħdejn is-salib jitħabbar li hija tal-poplu tal-Patt il-ġdid. Hija l-Verġni li tisar, tistenna bla għeda il-qawmien mill-imwiet ta' bina u brabta sħiħa mar-rieda tiegħek tistenna l-miġja tal-Ispirtu Santu. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, u sanna fil-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, u sanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddis ta' sewint mulej intilajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-Patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqaddsom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna
u ridna namlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina illum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li int trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
nitolbu. Issa li ċelebrajna il-misteri qaddisa tal-mejda tiegħek u tqarbilna b'devozzjoni xierqa bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nitolbuk mulej li tagħti lill-Knisja tiegħek hija u tħares bla għeda lejn il-Verġni mqazza li tkun imħeġġa fil-fidi, imwettqa fl-imħabba u imsaħħa fit-tama tal-glorja ta' dejjem bi Kristus Jedna. Xtieq infakkarkom li llum u għada bejn id-9:15 u s-6 ta' filgħaxija fil-Mużew Dar Karmnigrima fil-bidu ta' Triq tal-Arb hemm fiera ta' pasturi u ċeramika kollha maħdumin bl-idejn minn xakka. Barra jsibu pasturi sbieħ ta' kull daqs li mhumiex tal-forma imma huma kollha maħdumin bl-idejn, hemm ukoll diversi oġġetti sbieħ għad-dar għall-kċina li tistgħu takkwistaw. Meta takkwistaw dawn l-affarijiet tkunu qegħdin tgħinuna inżommu il-Mużew ta' Karmnigrima. Ejjew flimkien issa ngħidu 3 Avamarijiet il-Omna Marija u llum hekk nitolbuha biex tieqaf magħna ħalli aħna ngħixu tassew nidħlu bħeġġa b'imħabba biex ngħixu l-Avvent li sejrin nibdew mill-lejla. L-Avvent huwa żmien ta' stennija tal-mulej, kif jistennietu bl-akbar għoża jew nitolbuha biex il-kol kemm aħna inħejju ruħna għal miġja tiegħu billi nisimgħu il-kelma u nilqgħuh fil-qalb u l-ħajja tagħna bil-xhieda ta' imħabba li aħna ngħixu. U għalhekk ngħidu, Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.